Waqt konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista, Simon Busuttil qal li l-familji u n-negozji Maltin qed jinsterqu għal petrol u d-diesel. Staqsejna kemm huwa l-prezz attwali tal-fuel u kif jitqablu l-prezzijiet tagħna ma' pajjiżi oħra Ewropej. As we speak, kemm hemm pajjiżi għandhom prezz orħos tal-petrol u d-diesel? Ċekkjaw tkun taf. Kien mistoqsi jekk il-gvern hux qed jagħmel tajjeb meta jara li l-prezzijiet tal-fuel jibqgħu tajbin għal Maltin. Ma mhix tajjeb jiġifieri jekk fl-aħħar mill-aħħar raħas. Ma raħas, inti taf daqsi li ma raħas. 9 tiem ilu l-prezz tal-petrol u d-diesel kompla jorħos bi 3 ċenteżmi. Dan kien 8 roħs fil-prezz tal-petrol u 6 roħs fil-prezz tad-diesel f'dawn is-sentejn. Irrimarkajna dwar dan. Busuttil issa wieġebek. Meta għat li ma roħos jiena għatlek li għal dawn l-aħħar xhur ilna nħallsu prezz ola minn ċittadini oħra. B'aktar insistenza, Simon Busuttil biddel il-verżjoni għat-tielet darba. Maċ li ma raħas, ta' grazzi għalina. Ġifieri raħas. Le. Saqsejna lil Simon Busuttil x'beħsibu jagħmel dwar l-iskandlu li fih hija involuta Giovanna De Bono. Bqajna bla risposta. Ara, fil-każ ta' Giovanna De Bono tkellimt il-bieraħ u m'għandi xejn x'inżid fuq dak li għad il-bieraħ. Hawn il-kap tal-komunikazzjoni tal-Partit Nazzjonalista ħass il-ħtieġa li jattilna l-Kamera. X'ħaj jiġri fuq Giovanna De Bono? Nassigurak li d-deċiżjonijiet jiena noħodhom, mhux bħal Prim Ministru Joseph. Nistgħu nkunu nafu għad-deċiżjoni. Fuq ta' ġabona jekk jogħġbok. Fid-daw li baqa' maħax pożizzjoni ċara saqsejna lil Simon Busuttil għaliex qed jibża jiddeċiedi dwar Giovanna De Bono. Assolutament, qed tara nimbeżza.